Il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li l-pożizzjoni tal-Kurunell Alex Dalli fit-tmexxija tal-ħabs mhijiex tenibbli u għandu jwarrab jew jitwarrab b'mod immedjat. Dan fl-isfond ta' skit totali min-naħa tal-Gvern wara li tlieta filgħaxija sar magħruf li Colin Gallia kien tilef ħajtu wara li prova jneħħi ruħu bideh fiċ-ċella tiegħu. Dan il-każ seħħ fil-faċilità suppost korrettiva ta' Kordin 10 tiem ilu u miet tlieta fl-isptar Mater Dei u huwa 13 il-ħabsi li miet waqt li kien qed jiskonta s-sentenza tiegħu fil-ħabs fl-aħħar sena u nofs. Il-Partit Nazzjonalista sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-ħabs ta' Kordin fejn fiha insista li jeħtieġ li tinġar responsabbilta għat-traġedja li qed tiżvolġi wara l-bibien ta' Kordin. Il-kellim ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġus qal li issa trid tinġar ir-responsabbilta filwaqt li sejjaħ għar-riforma f'din il-faċilità. Dawn huma ħajjiet li tagħhom huma responsabbli il-kustodju legali li huwa id-direttur tal-ħabs. Dawn huma ħajjiet din hija faċilità li tagħha hija responsabbli l-Ministru Byron Camilleri li huwa responsabbli għall-ħabs. Dawn huma ħajjiet li flok din nirriabilitaw qegħdin indaħlu f'ċirklu ta' vjolenza u ċirklu ta' suspett. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Graziella Gallia fakret fil-vittmi kollha li kellna fl-aħħar xhur f'din il-faċilità u tkellmet dwar il-proposti li jagħmel xurilu il-Partit Nazzjonalista biex il-ħabs verament isir riabilitattiv u ma jibqax post-vendikattiv. Lan tal-Partit Nazzjonalista fil-fatt huwa illi priġunier verament joħroġ riformat minn ġewwa l-faċilità korrettiva ta' Kordin, illi verament ikollu il-sitwazzjoni kif tixraqlu ħalli wara kollox ma jkunx reċediv u ma jerġgħix isib ruħu ġewwa l-faċilità korrettiva ta' Kordin. L-isem korrettiv għandu fil-fatt ikun fil-prattika u mhux biss fl-isem innifsu. Min-naħa tiegħu Darin Karabott ukoll kandidat tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern qed jinjora messaġġi ċari li qed joħorġu minn Kordin. Il-Gvern mhuwiex qed jisma' il-messaġġ li qed joħroġ minn warajja. Suppost fil-ħabs hija l-aktar istituzzjoni sigura li għandna f'dal-pajjiż. Minflok fil-ħabs għandna sitwazzjoni fejn in-nies qed joqtlu lilhom infushom. Għalhekk qegħdin hawnhekk bħala Partit Nazzjonalista biex ngħidu illi iva tintrefa' responsabbiltà illum qabel għada. Alex Dalli għandu jitlaq. U jekk il-Ministru Byron Camilleri tal-Intern illi huwa l-persuna li kapaċi jagħmel id-differenza, il-persuna li b'azzjoni llum kapaċi salva l-ħajjiet tan-nies li huma fil-ħabs, mhux se jieħu dik id-deċiżjoni, ser ikollna gvern illi qed jassoċja ruħu, anzi japprova t-tmexxija tal-ħabs ta' warajja. Fl-aħħar xhur mietu 13 priġunier f'ċirkustanzi mhux ċari, 12 minnhom taħt it-tmexxija ta' Alex Dalli. Minn dawn il-każi kollha sa issa ġew konklużi 4 inkjesti. Bil-Ministru Byron Camilleri baqa' jinsisti sa ftit tal-ġimgħat ilu illi dawn ma setgħux jiġu evetati. Jeħtieġ nagħmlu differenza bejn dawk li forsi setgħu jiġu evitati u dawk li hemm. U minn dawk li 4 ma riżultax li setgħu jiġu evitati anke permezz ta' inkjesta maġisterjali li ġiet konkluża. Byron Camilleri ddefenda darba wara l-oħra lil Alex Dalli kull meta l-midja staqsewh u x'komdu bih bħala direttur tal-ħabs. L-istess baqa' jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela. Iva għandi fiduċja fil-Kurunell Alex Dalli u fit-tmexxija tal-ħabs. Issa l-Partit Nazzjonalista qed jgħid li post Alex Dalli m'għadux tenibbli u qed jippressa lill-Gvern ineħħi lill-Kurunell Dalli u jpoġġi minn floku lil xi ħadd li kapaċi jmexxi din il-faċilità b'mod serju li verament jirriforma u mingħajr ma jwassal għal aktar telf ta' ħajjiet ta' priġunieri.